Fil-Birgu sas-sija ta' wara nofsinhar kienu vvutaw 38%, 3% iktar minn kemm kienu vvutaw fl-2007 wkoll sas-sija ta' wara nofsinhar. Fl-Isla llum ivvutaw 38%, l-istess bħal l-aħħar elezzjoni lokali fl-2008. F'Ħalqorm ivvutaw 32%, 2% aktar mill-2007. Sas-sija ta' wara nofsinhar f'Ħażebbuġ ivvutaw 30%, 3% inqas mill-aħħar elezzjoni lokali fl-2008. Fis-Siġġiew illum ivvutaw 33%, 6% iktar mill-2007. U f'Ħattart illum ivvutaw 24%, 1% inqas mill-2007. F'Ħalbalzan ivvutaw 27%, 13% inqas minn kemm ivvutaw fl-aħħar elezzjoni lokali fl-2008. F'Birzebbuġa illum ivvutaw 29%, 1% inqas mill-2007. F'Ħaddingli ivvutaw 34%, 6% inqas mill-2008. Sas-sija ta' wara nofsinhar fil-Florjana vvutaw 45%, 2% inqas mill-2007. Fil-Gżira llum ivvutaw 25%, 6% inqas mill-2007. U f'Għajnsielem ivvutaw 23%, 13% inqas mill-2008. Sas-sija ta' wara nofsinhar fil-Gargur ivvutaw 26%, 2% inqas mill-2007. Fil-Ħamrun illum ivvutaw 38%, l-istess bħall-elezzjoni tal-2007. U fl-Iklin ivvutaw 30%, 17% inqas mill-2008. F'Takerċem sas-sija ta' wara nofsinhar ivvutaw 30%, 1% inqas mill-2007. F'Ħalkirkop illum ivvutaw 35%, 2% inqas mill-aħħar elezzjoni lokali fl-2008. U f'Ħalluqa vvutaw 34%, l-istess persentaġġ bħall-2007. Sas-sija fil-Marsa kienu vvutaw 37%, 2% aktar mill-2008. F'Marsa Xlokk ħarġu jivvutaw 30%, l-istess persentaġġ fl-aħħar elezzjonijiet f'din il-lokalità fl-2007. Il-Mosta ħarġu jivvutaw 29%, l-istess persentaġġ ta' persuni li kienu ħarġu jivvutaw fl-2007. Fil-Munxar sas-sija ta' wara nofsinhar ħarġu jivvutaw 24%, tnaqqis ta' 8% meta mqabbel ma' 32% li ħarġu jivvutaw fl-2007. Fin-Nadur il-persentaġġ ta' persuni li ħarġu jivvutaw kien dak ta' 25%, tnaqqis ta' 16% mill-2008. F'Raħal Ġdid sas-sija ħarġu jivvutaw 38%, żieda ta' 5% mill-2007. Fil-Qala ħarġu jivvutaw 23%, tnaqqis ta' 12% meta mqabbel mal-aħħar elezzjonijiet f'din il-lokalità fl-2007. F'Ħalsafi sas-sija ħarġu jivvutaw 42%, żieda ta' 7% mill-aħħar elezzjonijiet f'din il-lokalità fl-2007. F'San Ġiljan ħarġu jivvutaw 19%, tnaqqis ta' 16% meta mqabbel mal-aħħar elezzjonijiet fl-2008. F'San Lawrenz ħarġu jivvutaw 32%, 2% inqas mill-aħħar elezzjonijiet lokali fl-2007. F'San Pawl il-Baħar sas-sija ħarġu jivvutaw 17%, 10% inqas mill-aħħar elezzjoni lokali fl-2008. F'Santa Luċija 39% ħarġu jivvutaw, l-istess persentaġġ ta' persuni li kienu ħarġu jivvutaw fl-aħħar elezzjoni f'din il-lokalità fl-2007. F'Taslima 23% ħarġu jivvutaw, 12% inqas mill-aħħar elezzjoni lokali fl-2009. Fis-Swieqi sas-sija ħarġu jivvutaw 18%, 5% inqas mill-2007. U fix-Xara ħarġu jivvutaw 21%, 2% inqas mill-2007. Fiż-Żebbuġ Għawdex ħarġu jivvutaw 16%, tnaqqis ta' 8% mill-2007. Waqt li fiż-Żurriq sas-sija ta' wara nofsinhar ħarġu 34% jivvutaw, 6% inqas mill-2008.